Tifel ludi kien qed jilgħab ma' tfal sħabu jaqbeż ħdejhom x'ħin soldat Rumanu lemaħ parsa żorra li saq lejhom. Dawn it-tfal ħażin xejn m'għamlu imma kienu jafu sew illi liġi kontra tagħhom għalhekk talqu jistaħbew. Tifel minnhom iżda nserta li kien jimxi ftit bil-mod. Is-soldat mill-ewwel lemħu sejjaħlu bleħen sod. Ersaq lawn u dit tabbija żomm fuq darek werfa' ili għaliex skont ma tajt il-liġi għal min sħiħ trid tiġġorrili. Hekk itfajjel kontra qalbu ġar dik it-tabbija kollha bis-soldat qudiemu miexi għaddejjin minn qalb il-folla. Dlonk itfajjel għaddas rasu jimxi siket u rrabjat waqt li sħabu dabru rashom u kien veru sfortunat. F'daqqa waħda tfajjel ftakar f'dak il-kliem li darba sema minn fom raġel fuq montanja mimli jerfu ġbin tas-sema. Dak ir-raġel kien qalilhom offru dejjem qlub ġentili, jekk jisfurzawkom misħieħ timxu offru bl-akbar ferħ 2 milli. Issa tfajjel dal-kliem kollu, ħassu li ma kien ġust xejn. Is-soldat Ruman ma' ġenbu żgur kien fih daqsu darbtejn. Imma r-raġel tal-muntanja għalli jatta umiltà kien ġafetta li taf tiftaħ il-bib tal-feliċità. U f'salt wieħed dak it-tfajjel ħass qanqila ġewwa fih, ħass li l-kliem ta' dak ir-raġel kien intqal preċiża lih. Malli mxew tul il-mil kollu is-soldat li tfajjel qal kollu sew il-kastik ħattu tista' tmur tilgħab ma' tfal. Tistgħu taħsbu dan kif skanta meta tfajjel bla tfixkil qalu li dik it-tabbija lest li ġorra tieni mil. Qatt ma basal li dat tfajjel kellu f'qalbu daqsan ġid u fil-pront is-soldat kburi ħassu mqanqal mhux bi ftit. U flimkien komplew triqithom ferħanin jirrakkuntaw għalkemm nistan differenti bdew sa anki jiċċajtaw. Xejn ma ntebħu bit-triq twila jew bit-toqol tat-tabbija. Dan it-tieni mil li jagħmlu veru mxew mingħajr tbatija. Bekk itfajjel fis-sinduna kemm bit-toqol tħossok f'gatt meta l-ewwel mili timxi biss għax tkun sfurzat. Waqt li meta tiftaħ qalbek u timtela ferħu dwal, ix-xogħol jisfa' ħafif rixa u tasal timxi mili twal. Lis-soldat itfajjel wassal bl-akbar ferħ saħdejn il-bib kienu ltaqgħu bħala dewwa u issa nfirdu bħala ħbieb.